Leandro Skutajjar intbat sentejn ħabs wara li ammetta l-akkużi ta' serq minn sit ta' kostruzzjoni fis-16 ta' Marzu fost oħrajn. Qoddim il-Maġistrat Ian Farrugia intqal ukoll li l-akkużat kellu l-ħsieb li jwettaq serqa oħra fil-21 ta' Marzu li ma serqa ma seħħitx minħabba raġunijiet ulterjuri. L-akkużat li għandu 36 sena u hu minn Ħażabbar huwa wkoll riċediv. L-imputat wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u qal li għandu il-problema ta' droga. Kif il-Maġistrat ikkundannaħ b'sentenza ta' priġunerija u ssieħ biex isib tarf tal-problema ta' droga. Raġel li ismu jistax jissemma minħabba ordni tal-qorti ammetta li neżal qalziet quddiem tfal waqt argument mal-ġirien. Fil-qorti ir-raġel ta' 47 sena minn Santa Venera ġie akkużat li s-soġġett tal-minuri għall-imġiba b'konnotazzjonijiet sesswali inkluż bil-fom, bil-mossi u anka bl-emil. Huwa ġie akkużat ukoll li fl-istess ċirkostanzi offenda il-pudur jew il-morali b'emilu f'post pubbliku. L-imputat ammetta l-akkużi miġjuba kontrih u l-Maġistrat taħt sentenza sospiża għal 3 snin u għanata wkoll multa ta' 1,000 euro. Kif qara s-sentenza l-Maġistrat wissal l-imputat biex ma jkellimx lil persuni involuti f'dan il-każ. Il-Maġistrat Ian Farrugia ħareġ ukoll ordni ta' protezzjoni għal-vittmi. Ossanebi Eġiro ta' 27 sena minn Niġerja ma natax il-ħelsien mill-arrest wara li fil-qorti kien indeċis jammettix jew le dwar traffikar ta' droga kannabis. L-akkużat niżel għal kubtejh quddiem il-Maġistrat Ian Farrugia u qal li din kienet l-ewwel darba illi kienet jirfes l-adba tal-qorti. U ġie mixli li għal-ħabta tal-10 tal-ħadd fil-għoddu bih jew traffika droga kannabis fit-triq Patri Felician Bilokka u wettaq reat f'distanza ta' 100 metru ta' post fejn jiltaqgħu iż-żgħażagħ. Fit-tfittxija fid-dar tiegħu f'Birzebbuġa nstabu oġġetti relatati ma' traffikar ta' droga, fost l-oħrajn miżien, pakketti vojta u madwar 900 euro flus kontanti. Od Sophie Mireille Deflin u Charlotte Maria Masika ta' 20 sena minn Franza weħlu multa ta' 800 euro kull wieħed wara li ppruvaw jitilqu minn Malta b'test fals tal-COVID-19. Fil-qorti jingħati lil ħadd il-linja tal-ajru Turkish Airlines informaw lill-awtoritajiet li t-tfajliet kienu qed jużaw test fals tal-COVID-19. Id-difiża qalet ukoll li żewġ tfajliet Franċiżi huma studenti universitarji u ikkoperaw bis-sħiħ mal-pulizija u ddispjaċihom ta' dak li jagħmlu. Id-difiża żiedet li huma s'għandhom test negattiv u illi dak li għamluh għal xejn.